U konti mur nimxi, un bak konti s-sib xie erban ta' mati u dido u lok il-ħonu sejra xin kien sabiħa. Te eduka l-irġil u l-approċ taħħom lejn n-nisa. Bej widnejk mandek xej, jiddispjaċini, ciao bye see you. X'kien għat murejtna li jinti jom? Mu marru ċikunu vitmi ta' lażlit tommum, pratikament fern ċeda għal l-estremisti. Mal fej fetaħħal u fil-bidu, ċirkulazzjoni iza? Ċirkulazzjoni. Dak iċokol kollu iżu. Tox tejli, ftak. Min sempliċi Jħares l-għat n-kelme. Bitaqbel li għan, kom problema ta' branding? Kemmin superficiali. Ġifiri, jiena noqgħod noħroġon illi noħroġon imparla dal-erba' snin biex noqgħodu naqgħad ċajt fuq dik. Vote for the Gauchi, that's it. Mela, tlaqna.